Il-kumpla sportiv tal-Kottonera nilqaw komandi nixxandira tal-Kampjonat Nazzjonali tal-Badminton 2014. Ħana raw illum l-ewwel logħba hawnhekk bejn Kenneth Vella u Stefan Salamone. Jiena Chris Piteri. U jiena George Camilleri. Ħankunu qed nakkumpanjawkom f'din il-logħba kemm kummentarju tekniku kif ukoll kummentarju tal-logħba biex intom ukoll tistgħu issegwu din il-logħba tal-Badminton aħjar. Il-logħba tal-Badminton illum nistgħu ngħidu wkoll li qed issir iktar u iktar popolari iktar kien għandi żmien dan ukoll grazzi għal Badminton Malta li qed tagħmel dak kollu li tista' biex tkompli tkabbar dan l-sports ġewwa pajjiżna kif ukoll l-inklużjoni tiegħu anke fil-players tagħna kemm barra minn Malta wkoll. Illum ħa naraw hekk infatti ħa naraw il-players deħlin minn hawn ftit ieħor, logħba bejn Kenneth Vella li llum nistgħu ngħidu huwa veteran fil-logħba tal-Badminton. Għamel ħafna suċċess ukoll kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u rabaħ diversi drabi ukoll dan il-kampjon nazzjonali kif ukoll ħajjilab kontra Stefan Salamone li dan l-aħħar snin nistgħu ngħidu li ddomina x-xena tal-Badminton tal-irġiel ġewwa pajjiżna. Naħsbu li ma nafx x'għax taħseb minn din l-logħba fis-sens naħseb s'issa mir-riżultati li rajna ġifieri kien hemm xi sorpriżi anke fil-kwalifikazzjoni sakemm wasalna llum fil-finali. X'taħseb mill-logħba tal-lum? Ekku Chris, fil-fatt Kenneth Vella irnexxielu jegħleb lill-champion ta' sena l-oħra lil Samuel Kali fis-semifinali. Jegħleb ukoll lill-ex champion ieħor nazzjonali Aldo Poledano u lab ukoll l-ewwel logħba tiegħu kontra Nigel Di Gaetano. Stefan Salamone kellu wkoll tliet lobiet ibsin kollha kontra players li huma iżgħar minnu. Fatta minn jgħid li dawn huma żewġ veterani tal-logħba tal-Badminton. Bħala stil tal-logħob huma żewġ players li huma daqsxejn differenti, għandna lil Vella li jilgħab logħba iktar ta' stennija, hija logħba difensiva u iktar ta' placing ta' shuttlecock fil-kort. Mentri min-naħa l-oħra ħajkonna lil Stefan Salamone li nistennew il-logħba soltu tiegħu aggressiva. Tajjeb ħafna, infatti tajjeb l-ewwel spjegajna wkoll daqsxejn il-suċċess li għamlu daw iż-żewġ plejers issa fl-istorja tagħhom fil-Badminton. Tajjeb li ngħidu li pereżempju Kenneth Vella kien rebaħ din il-kampjon nazzjonali tal-irġiel għal 14-il darba, ġiet issa timmaġina fil-passat kien ukoll nistgħu ngħidu kien hemm kompetizzjoni kbira anke niftakru ma' Simon Spiteri li kienu dejjem jikkompetu kontra xulxin, daqqa jirbaħ li jħar basically. U nistgħu ngħidu wkoll li anke ħames triple crowns, meta ngħidu triple crown, forsi għal dawk li l-ewwel darba jtisegwu x-xena tal-Badminton. Jiġri f'sena waħda tirbaħ kemm il-men singles fil-kas tal-irġiel ovvjament, kemm il-mixed doubles, il-ġifieri li jilagħbu raġel u mara kontra raġel u mara u jirbaħ l-istess persuna f'dak każ kien fuq Kenneth Vella kif ukoll il-men's doubles illi jkunu żewġ irġiel kontra żewġ irġiel. Minn naħa ta' Salamone, Stefan Salamone, f'dawn l-aħħar snin ukoll għal sitt darbiet rebaħ ukoll din dan il-kampjonat tal-irġiel. Dawn meta ngħidu l-kampjonat tal-irġiel qed nitkellmu fuq il-kampjonati nazzjonali. Ovvjament ikun hemm ukoll leagues oħra għaddejjin u qed ngħidu li huma nistgħu ngħidu li għamlu suċċessi diversi fil-qasam tal-Badminton. U ħadd triple crown għal erba' darbiet ukoll. Jiġifieri nista' ngħidu żewġ players illi għal żminijiet differenti ddominaw ix-xena tal-Badminton mhux ħażin. Kif qed tajjeb inti nistennew logħba naħseb minn Salamone dejjem nistennew dik il-logħba aggressiva li huwa rinomat għaliha. Ovvjament issa naraw daqsxejn l-iżvolta kif ħatmur din il-logħba. Ekku, Chris, il-players għadhom kif ittestjaw l-ewwel shuttles li ħajjużaw. Meta ngħidu ttestjaw, jiġifieri ttestjaw li għandhom il-veloċità tajba, shuttle peress li huwa ta' ċertu finezza, trid tittestja għax ivarja fl-speed. Il-players għadhom kif ikkonfermaw u aċċettaw li x-shuttle cocks huma tajbin. U fatti ħatibda l-logħba. U ħatibda l-logħba issa l-ewwel punt tal-logħba. L-ewwel punt hemmhekk minn ħata Salamone jidher illi r-release issa ovvjament ikunu daqsxejn iktar ma jkunux daqshekk aggressivi anke bħala fil-bidu tal-logħba. Ekku Chris, normalment avolja il-players ilhom jilagħbu kontra xulxin u jafu xulxin
ħobbu jibdew jittestjaw li xorxin, għalmek għetna raw netxot cross court tajib ta' Salomone fejn uża deception biex jagħmel ċert li livella ma jkunx ma jilħaqx il-shuttlecock. Zbolla mek minna ta' Salamone, ta' jibin iħdu mek l-sport palissu għat nejbu jgħat ta' Stefan Salamone, ta' jibin spiega uftitu kol regola tal-badminton fil-rigward punti. Ta' jibin iħdu li l-loba tal-badminton fin tlar best of three games, ġivili ħajkunem, jow zew ġew three games, id-dependi ovvjament min jirba dawn il-games. Kull game, kull loba jgħasawu 21 punti, ovvjament. Jekk player partikolari jirbaħ l-ewwel żewġ games, it-tielet logħba ma jkunx hemm għalfejn tintlaq għax dak li jkun ovvjament ħajrbaħ dik il-logħba. Li nistgħu naraw li bħalissa Żella jidher li qed jipprova kemm jista' jkun jidħel minn Solomone fin-naħa ta' wara tal-kord biex kemm jista' ma jtieħx l-opportunità li jkun jista' jismexxjalu. Peress kulħadd jaf li Solomone għandu l-ismex waħda mill-darmi tiegħu, allura ovvjament Żella qed jipprova jevita kemm jista' jkun. Zbal li jħor minna ta' fell mek ovvjament ta' jieb li nejdu għu għalli ġveri pajti mill-loba tal-badminton anka meta naraw anka l-lob barra minn Malta ovvjament hemm pajti li hija l-istrateġija li hija s-saħħa li hija l-istroke tal-badminton fl-istess ħin ukoll li hija pajti mill-loba li inti poġġi pressure fuq l-avversarju tiegħek u tispera li jiżbalja minn naħa tiegħu ukoll ġifieri il-punt jista' jintrabat kemm jekk għax inti tagħmel xi ħaġa li hija tagħmel stroke, tagħmel finishing tajjeb u kemm jekk poġġi l-adversarju tiegħek taħt pressure biex hu jkun jista' jiżbalja ovvjament poġġi f'pożizzjoni li jiżbalja. U Chris fil-fatt palissa huwa dak li qed jagħmel Salomon kien qed jidħol lill-Vella lura ħafna. U xin fadilwa il-punt billi ġija l-Vella jizbalja. 6-2 l-skor emmek. Smesċi għada jgħi minna ta' Salamone li poġġa l-Vella ta' preġer ovvjament billi kollu jitfa. Għonek rajni ħieġa juża il-cross court drop shot, net shot. U innu tajt li Salamone jilab ħafna fuq il-backhand ta' Kenneth, jiġifieri fuq in-naħa ta' xellug ta' Kenneth Vella. Ovvjament il-backhand normalment tkun in-naħa id-dajfa ta' dak li jkun, ta' kulħadd u minnu. Allura kemm jista' jkun dik in-naħa tintuża mill-opponent biex iġġielek tilab strokes weak, forsi ma twassalx ix-shuttle kok sa wara, eċċetera. Fil-fatt hawnhekk ġara dan li qed ngħid issa eżatt fejn Vella prova jilab ix-shuttle qrib ix-xibka però labu ħażin u Salomone laħqu qabel ma niżel ix-shuttle u seta' jilab dak ngħidulu net kill, jiġifieri li xogħol li l-opponent 99% ma jilħax. Tajjeb hemmhekk minn ta' Vella, tajjeb li ngħidu wkoll li dawn huma żewġ plejers li ġejjin minn żewġ klabs differenti ġewwa pajjiżna, Vella ġej minn klabb tal-Pawla li wkoll għandu storja li ta' ħafna suċċessi kemm bħala tim kif ukoll bħala plejers individwali u Salamone li ġej minn naħa ta' bejk il-kara illi l-istess huwa klabb li produċ ħafna plejers kemm li għadhom jilabu sal-lum u li anka rebħu bħal Fiorella pereżempju li rebħet is-singles tan-nisa kif ukoll il-mixed din is-sena ma' Stephen Ferrant li wkoll huwa minn Birk il-Kara, mit-tim klabb ta' Birk il-Kara, kif ukoll infatti l-finali l-oħra li ħana raw ukoll tan-nisa bej Fiorella u Marika li t-nejn huma mill-klabb ta' Birk il-Kara. Ovvjament il-klabs f'Malta huma importanti ħafna fis-sens illi huma l-klabs li jtellgħu
il-players li fl-axar mill-axar naraw jilabu fl-aqwa livell li kien f'Malta f'kompetizzjonijiet internazzjonali, sa dan it-tant Salamone qed jilwa din il-logħba għadha ġbid tlietam u wasalna fl-ewwel break ta' din il-logħba li jkun madwar minuta li ovvjament il-coaches issa jibdew jaraw daqsxejn il-logħba kif qed tiżvolġi u jagħtu l-idejat tagħhom il-ħsibijiet tagħhom lill-players rispettivi tagħhom. X'taħseb George bħalissa bħala logħba Chris qed tiżvolġi kif kien mistenni ħafna. Stefan kemm jista' jkun qed jieħu release f'idejh. Forsi Vella għandu bżonn ikun inqas passiv li jieħu iktar kontroll tar-rally. Għaliex qed naraw li l-attakki ta' Salomone qed ikunu tajbin u meta ikollok il-play li huwa aggressiv u ma jkunx qed jiżbalja qed jagħmel dawk ngħidulhom unforced errors żbalji għal xejn. Tkun trid tibda l-logħba inti li qed tiddefendi għax ovvjament jekk id-difiża tiegħek mhix tajba biżejjed inti trid tagħmel xi ħaġa għaliex inkella ħajjibqa' itella l-punti l-avversarju tiegħek. Ovvjament issa naraw dak li qed tgħid inti ġi xi ħadd minn ħadd avella wkoll għal din il-logħba. Għat jemmek għalla dhuk isħapun tajjeb minn mannet Druk ja tajjeb u Stefan ma jnexxilux jitlir ja dak l-attak Naraw l-aggressiv daw jgħajta Salamon illi hija vantaġġ kbir ovvjament illi kull meta l-avversarju tiegħu b'xi mod jew ieħor jieħu daqsxejn dak il-ftit millimetri ta' żball ix-shuttle ikun daqsxejn iktar hu li minn kemm mistenni mill-ewwel l-opportunità biex iniżżel dak ix-shuttle ovvja għandi hu l-punt li għandu bżonn. Nistgħu nnotaw anke Stefan meta ix-shuttle kemm jitfaħu lura, Stefan m'għandux bżonn jersaqsa naħa ta' wara tal-port qed jiena xilmu x-shuttle daqsxejn iktar malajr. Ovvjament ir-riżultat huwa li Vella qed jispiċċa x-shuttle jerġa' jasal għandu iktar malajr, allura ma jtiex ċans jieħu nifs. Il-logħba tal-badminton tas-singles speċjalment avolja l-kort mhux daqs kbir. Player normalment jagħmel bejn wieħed ieħor 5 kilometri f'logħba kull player. Jiġifieri qed ngħidu release li jdumu normalment ftit sekondi inqas minn rari jdumu iktar minn minuta. Però player qed ikollu dik l-explosive energy li 15 sekondi jiena xilu jagħmel dak il-coverage tal-kort, jiena xilu jkun irid ikun bright biżejjed u intelligenti biżejjed biex imexxi l-logħba kif jixtiequ. U kemm naraw Salamone li għadu titel dak punti ovvjament permezz anke tal-attakki li qed jibqa' jattakka, tibqa' jippreċedja l-avversarju tiegħu. Tajjeb ngħidu wkoll il-logħba tal-badminton George, jiġifieri anke meta kkumparata ma' racket sports oħrajn, fija ħafna change of direction, jiġifieri mhux biss qed iċċaqlaq iż-żewġ direzzjonijiet imma għandek erba' direzzjonijiet u x-shuttle li nfakru li qatt ma jistgħu malajr, jiġifieri anke kkumparat ma' sports ieħor li l-ballun jew ix-shuttle il-ballun ikun jista' jaqbad allura jgħid dak id-daqsxejn iktar ċans biex inti tmur għall-ballun. Fil-każ tal-badminton ix-shuttle mill-ewwel ha jasal u titmur għalih bażikament mill-ewwel. Tajjeb qed tgħid Chris, ix-shuttle jilħaq ukoll veloċitajiet impressjonanti. Ir-rekord ta' smash waqt logħba jaqbeż l 400 km fis-siegħa, tista' taħseb inti kif tista' x'saħħa trid biex tolqot ix-shuttle u x'riflessi trid biex tilqgħu u tirritorna lill-avversarju tiegħek. Punti għor minna ta' Salamone, jemmek 17-7, nistaw nejdu li pjuttost l-lobby jadaq xej ġviri anke l-skor indika li Salamone huwa kif jgħidu bl-Inglis, has the upper hand din il-logħba, jadaq xej iktar vantagġjat u naħseb li ħankomplu naraw dan ir-ritmu, ovvjament jużu naraw xej ġri u għan fil-ħat vella ħapunti għor il-Salamone. Kill-oħra hemmhekk mannet qed naraw
U hija xogħol importanti ħafna li kull meta l-avversarju tiegħek jdik dak iċ-ċans importanti li plejer jew ieħor jieħdu kemm jista' jkun. Għalhom qed għandek kważi kważi kunċett. Ekku jista' jkun ukoll li f'dan il-punt fejn jivella qed jara li l-avversarju tiegħu qed jgħaddih b'10 punti fadal 3 punti biex tintemm l-ewwel logħba issa tnejn, jista' jkun li jiddeċiedi mentalment li iċedi din il-game jaf li fadal possibil ta' minn tlieta tnejn oħra. Allura biex jerfa l-enerġija kien jista' jkun jiddeċiedi illi iċedija ma jfissirx illi ma jilabx, però ma jagħtix dak il-100% illi jippreserva l-enerġija. Eżatt, il-game li jmiss. Għattu fil-fatt l-ewwel game li spiċċatu 21 għal 8 favur Stefan Salamone illi nistgħu ddomina din l-ewwel game. Ovvjament issa nistennew reazzjoni wkoll minn naħa ta' Vella naraw fl-aħħar mill-aħħar ta' sarx u qiegħ jista' xi daw ir-riżultat ukoll. Ekku Vella għandu esperjenza biex dbieħ nafuh xi ħaġa to counter kif jgħidu l-Ingliża ħa jagħmel, ċert li ħa jagħmel. Salamone wera footwear tajjeb ħafna fejn kellu coverage speċjalment meta qed jimxi minn wara għal quddiem. Meta Vella tefa' lil Salamone wara, imbagħad it-tieni xatt il-Vella ma tefawx sa wara, Salamone kkaverjaħ tajjeb ħafna u rari li żbalja u rari wkoll li ma nixxilux jieħu x-shuttle minn fuq, jiġifieri li ma nixxilux jismexxja jew li jagħmel kill kif qed naraw bħalissa f'din il-replay. Shots li juruna wkoll aw hekk li naraw bħalissa filmati li juruna l-enerġija, il-footwork, l-strokes li jagħmel player tal-badminton biex ovvjament għax ovvjament ta' nkunu qed naraw badminton mit-television jew bħalma naraw aħna llum ovvjament huwa meta ttara dawk il-replays ta' dawk l-snow motion se ttara xi iktar il-pressure li jkun għaddej minnhom il-footwork, l-strokes, il-konċentrazzjoni tal-plejers tal-badminton li ovvjament qed narawhom ukoll llum. Naftit ieħor ovvjament nibdew ukoll it-tieni game. Il-plejers jaqblu li jiblu x-shuttlecock, x-shuttlecock peress li huwa magħmul minn riċ tal-wiz ta' dus feathers ikollu 16 riċa. Ovvjament dana ma jservix ħafna, fil-fatt ġieli ma jservix iktar minn reli waħda. Il-plejers jridu jaqblu bejnietom li jinbidel, jekk ma jaqblux ovvjament jieħu deċiżjoni l-umpire tal-logħba. Għandu testew x-shuttles infatti għawek. Naħseb din is-sena ġewġ kellna wkoll rajna wkoll kif fil-kampjonat kollu. Lew ħaġa kellna rekord ta' parteċipanti kien hemm parteċipazzjoni tajba ħafna bħala plejers. Kif ukoll rajna lobbijiet li kienu missier ta' mhux ħażin. Infatti rajna kif semmejt inti wkoll is-semifinali bej Vella u champion tas-sena l-oħra Samuel Kali li d-darba rebaħa kienet Vella l-ispiċċat ukoll fi 3 games kienet logħba mis-sielta. Rajna wkoll ġest fl-aħħar mill-aħħar kienet logħba twila, logħba fejn iż-żewġ players kienu eżawsti għall-aħħar bażikament, u rajna wkoll ġest sabiħ li fl-aħħar mill-aħħar spiċċaw f'tanni għalli tant kienu għajjeni jispiċċaw kważi kważi jisjaħu mużu xi tant kienu għajjeni. U dik hija fil-fatt ma ninsewx li hija logħba tal-badminton ħin kollu qed tagħmel massimu tiegħek, jiġifieri ma tantx għandek fejn tieħu break biex nifhem. Żbalb minnata Salamone hemmhekk, però xorta naraw l-aggressività, naraw li jibqa' jattakka jipprova jieħu kull punt, kull ftit shuttle kif jola daqsxejn jipprova jattakka mill-ewwel. Huwa wieħed mill-veru ftit żbalji li jagħmel s'issa Salamone, li huwa ħaġa impressjonanti. Naraw s'issa l-Vella li qed jirbaħ din it-tieni game. Erba' b'xejta lissa.
Salamone jirbaħ l-ewwel punt ta' din il-game. Uża deception ma' xibta li livella ma' rnexxilux li qabbet ix-xibta. Mux tajjeb ħafna minn Salamone, mek tajjeb li minn ta' wkoll. L-smashes qed ikunu ħafna b'saħħithom kif ukoll jattakkaw fil-ġnub tal-kort. Li ovvjament tagħmel l-avversarju tiegħek aktar diffiċli biex jilqa' l-ismex tiegħek ovvjament minħabba li tmur għax-shuttle kif ukoll tilqgħu tirriżanah tajjeb. Għalet juri ftit iktar aggressivi ta' mill-ura fl-ewwel game. Naraw li qed juża strokes, attacking strokes, smashes, fast drops, jiġifieri jkun daqsxejn inqas b'saħħtu minn smash però li jkun ukoll b'saħħtu mhux ħażin. U next ball lieħor ta' Salamone fir-return tas-servis biex naraw il-Vella jtella' vantaġġ ta' 4 punti għall-iskor ta' 6 b'2. Xoħ preċiża mek, neħżatt li jinżel fuq il-linja, tajjeb nispjegaw ukoll li sakemm ix-shuttle li mis ftit mal-linja tal li juri jekk hux barra jew ġewwa, jgħod bħala ġewwa, ġifieri biex ix-shuttle jkun barra jkun kollu kemmu jien meta jħobbat barra fuq il-linja. Kemm is-sufra trid tkun fejn tmiss is-sufra eżatt fejn is-sufra tinżel l-ewwel ħaġa għax eżatt ix-shuttle huwa magħmul minn sufra u għandek inti 16 riċa miegħu. Li ma marbutin qabel u mbagħad naħmu bil-kollha flimkien biex ikun preġudikat. Is-sufra hija li bħal parti għalhekk meta toqgħod ix-shuttle ix-shuttle idur u dejjem jintlaqat minnaħa tas-sufra. Eżatt. Għakun zgħal baħatna u nekta Salamone fej. Minnaħa l-oħra, xedi. Vella takka minnaħa ta' xellok, Salamone ta' Herzman f'minnaħa ta' l-lemin. Li ovvjament ma taħx il-ċans li jilħam u rraċċati. Naraw il-Salamone u għek li rġejhu il-vantaġġ tal-avversarju tiegħu għall-iskor ta' 7-6 f'din it-tieni game infakru l-ewwel game intrapet minn Salamone wkoll 21-8. B'hekk jekk Salamone jirbaħ din il-game jkun rebaħ ukoll dan il-kampjonat 2014. Rovella jiġu ċipu l-idra għal 7-7. Naraw kif tiżvolġi l-logħba. Għamilu tajju t-fitta xerifat minn ta' Rovella, li labnu zew strokes imbagħad jitfgħu x-shuttle fil-kantu nira opposta tal-kort li Vella għalkemm ipprova ma rnexxilux jilħaq. Rexxa tajjeb man-net hemmhekk ta' Vella, naraw ukoll id-deception li juża li inti bażikament li jagħmel hemmhekk li wera l-avversarju tiegħu li ħajt fa' x-shuttle clock ċapost, pero mbagħad fl-aħħar mill-aħħar, fl-aħħar ftit millisekund, ibiddel id-direzzjoni tar-racket u ibiddel id-direzzjoni ovvjament tax-shuttle ukoll li ma tantx tagħti ċans l-avversarju kif rajna hawnhekk illi jmur għax-shuttle clock. Id-deception illum fil-badminton naħseb hija saret waħda mill-iktar affarijiet illi saret importanti ħafna. Meta ngħidu deception jiġifieri li inti kif qed naturi li x-shuttle ħajmur naħam minn bad tagħmel deception u tibgħat x-shuttle clock x'imkien ieħor. Għandek għandna strobe verament preċiż ta' Salamone ma' x-xibka. Għandu tajna x-shuttle idur bażikament ma' x-xibka jaqbeż l-eżatt. Għajna mekk li Salamone li baqa jippreċerja l-Vella fl-istess punt tal-kort, anka biex
l-avversarju ovvjament ħajprova jara fej jaħseb fej ġej x-shuttle, imma baqa jipreċi jaf tistess minn sa kemm żbalja. Issa minn naħa l-oħra, kien tajjeb infatti, kien klos ħafna, kien tajjeb hija tista' 11 bit-8 Salamonja fil-vantaġġ ta' din it-tieni game. Vella l-logħba dit-tieni logħba bdija iktar aggressiv, però iktar m'għadda żmien forsi daħal fil-ħanejtek vizzju, mhux vizzju, ma fit-tip ta' logħba, l-istil ta' logħba tiegħu li huwa iktar iktar kalman. Ekku, Salomon qed jirnexxielu idawwar din is-sitwazzjoni avvantaġġ tiegħu. Għaliex bil-attakki tiegħu qed ikun tajjeb ħafna, ftit qed jagħmel żbalji, ftit li xejn. Unek rajna dak l-istrok li semmejna qabel b'Deception, rajna wkoll li Salomon japprezzah u sportivament japplawdih ukoll lill-avversarju tiegħu. Break ta' minuta u hekk kull meta f'kull game issir ma' 11-il punt jiġifieri f'nofs il-logħba bażikament għax il-logħba fiha 21 punt. Dat-tip ta' żbalji li ovvjament titlef il-punt biex ngħidu hekk faċilment ħafna tagħti punt l-avversarju tiegħek li importanti li kemm jista' jkun jiġu avvitati. Żball li jħal minn oħra tofel hemmhekk. Chain points hux jekk ngħidulhom. Eżattament. Tfaxxil ħafna l-avversarju tiegħek li tagħmel tilef hekk. Ovvjament l-ajja tibda tidħol ukoll. Anke dawn l-iżbalji għandek l-ajja, għandek il-mental capacity dak li jkun jitlebdaq xi ħajra konċentrazzjoni. U mill-iżbalji ovvjament jgawdi l-avversarju tiegħek. Infatti bħalissa Salamone qed jirbaħ 13 b'9 din it-tieni game. Nara li jisu repetizzjoni bvella jitfaxxa til fuq il-backhand ta' Salamone, Salamone jismexxa straight u Vella jibblokkja cross court. Provaw kważi kważi jagħmlu għadha tejn, però Vella żbalja tieni darba. Issa jidher li Salamone qed jibni marċu ta' momentum u jerġa' jkebbar il-vantaġġ tiegħu. L-aggressività ta' Salamone tibqa' tispikka ġifieri naraw kważi kważi kull punt li jipprew bi smash jew b'netki. Kull ma jmur Chris il-logħba tal-badminton iktar qed tagħti għall-logħba aggressiv. Anke bl-iżvilupp ta' materjali ġodda għall-rackets u għall-strings il-logħba qed saret aggressiva immens. Fil-fatt xi kultant jiġi għal detriment ta' ħaffjet tal-logħba fejn għall-ispettaturi, anke dak li ma jkunx daqshekk familjari, ma tant tiġi fast, tant tiġi veloċi, jkurre li ma jibdix il-ħaq. U dejk nimmutaw il-pożizzjonament tal-kamera tkun wara tal-kord biex dak li jkun il-ħaq ma l-maxxat il-mixi l-hemm u l-għaw. Bl-istess teknika tiġi użata fit-table tennis ukoll li hija wkoll logħba fast ħafna. 18 għal 9 hekk. Nistgħu ngħidu li Salamone aktar u aktar qed jesaq viċin dan it-titlu tal-Men Singles ta' din is-sena. Fadallu il-mandu bżonn issa 3 punti. Rajna ġena deception hemmhekk fejn Salamone wara li ħaj joqtol dak il-xatel li ġifieri ħaj niżlu l-isfel, però fl-aħħar mill-aħħar taħ xort man-net li ovvjament qarraq ukoll bl-avversarju tiegħu li ma laħqux. Tajjeb. Nitmennaha ta' Vella. Tajjeb nispjegaw ukoll li anka meta tieħu l-punt, meta tieħu kull punt li tirbaħ jiżli ukoll il-punt mill-ewwel, jiġri s-sanfotti
Salamone, għandu match point, ġiviri punt bil-silbot mirja tal-kampjonat. Għalla jirreżisti di pista, għalla kontiva. Ovvijament il-distak bejn Vella u Salamone 12-20 jagħmel iktar diffiċli għal Vella biex iġib il-punt. Infatti u Salamone, Stefan Salamone huwa champion tal-2014 tal-Men Singles tal-Kampjonat Nazzjonali tal-Badminton. Proset li Stefan hemmhekk. Preżaw l-konkwista din dan it-tinklu li għamlu għal-barak tal-sin, bil-fat. Ikku, rajna l-obba aggressiva ħafna, mek minna ħatijaw. Vell, ovvjament, għamlu l-ħja li jista. Ekku, ja l-obba, intlabet marret kif stennejna, żewġ players li għandhom żewġ stili distinti tal-obba, żewġ stili differenti. Ma tawni sorprizi fit-tip tal-obba. Ekku, mela, kif għednilkom hemmhekk, assistejna għal din il-finali tal-Men Singles tal-Irġiel bej Stefan Salamone u kienet Vella mirbuħa minn Stefan Salamone biex bekk ovvjament rebaħ dan il-kampjonat tal-2014. Minna ħatana daqshekk issa nerġgħu niltaqgħu għal-disciplini l-oħrajn ta' dan il-logħba.